Il-ħaddiema li kienu jaħdmu mal-kumpanija Astracast se jieħdu l-pagi dovuti lilhom. Ir-rappurtat dan l-orizzont hekk kif l-isforzi tal-Gvern u l-General Workers Union waslu sabiex il-ħaddiema kollha li kienu jaħdmu mal-kumpanija jitħallsu l-pagi dovuti lilhom sa meta għalqet il-fabrika. Kien fi 17 ta' Jannar li l-fabrika f'Bulebel għalqet il-bibien tagħha darba għal dejjem. L-inkwiet fih dan il-kumpanija kien ilu għaddej għal diversi ġimgħat b'32 ħaddiem jilmentaw li kienu ilhom ma jitħallsu minn nofs Diċembru. L-orizzont irrapportat li l-General Workers Union permezz tal-avukati tal-Union qed tkompli tipproċedi billi għamlet talba lis-sidien tal-kumpanija biex jagħtu dak kollu dovut lil ħaddiema permezz tal-ftehim kollettiv u kuntratti privati tat-top management. Il-General Workers Union esprimet is-sodisfazzjon tagħha li l-ħaddiema qed isibu xogħol fi żmien qasir wara d-diskussjonijiet bejn il-Gvern u l-General Workers Union waslu biex il-ħaddiema jieħdu l-pagi. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.